Nikkonferma l-appoġġ sħiħ ta' pajjiżi sabiex jintlaħaq punt ta' tluq komuni li jwassal għal paċi. Klim il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fil-messaġġ tagħha waqt is-summit dwar il-paċi fl-Ukrajna, summit illi sar bejn is-Sibtu u l-Ħadd fl-Iżvizzera. Spiteri de Bono spjegat illi din l-okkażjoni provdit l-opportunità li jiġi affermat mill-ġdid li l-paċi hija possibbli biss jekk tkun ibbażata fuq drittijiet internazzjonali, fejn għamlet referenza għaċ-Charter tan-Nazzjonijiet Uniti illi il-President ta' Malta se jitlu bħala l-pedament illi jibni fuq ir-rispett reċiproku bejn in-nazzjonijiet. Miriam Spiteri de Bono stqarret illi waqt li l-pajjiżi jħarsu lejn futur fil-paċi ma għandna qatt ninsew it-tbatija illi xeħted din il-gwerra tal-Ukrajna fuq iċ-ċivili u għaldaqstant tenniet li hija responsabbiltà konġunta tan-nazzjonijiet illi jassiguraw illi l-assistenza titwassal għand l-Ukrajni kollha illi jinsabu fil-bżonn. Preżenti għal dan is-summit kien hemm ukoll il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola illi spjegat kif il-Parlament Ewropew jappoġġja b'mod totali l-inizjattiva tal-Ukrajna sejħa Peace Formula, e kif din hija l-qafas ta' paċi dejjema fl-Ukrajna. Il-President tal-Parlament Ewropew insistiet illi bħala nazzjonijiet għandna nafsu fuq proċess ta' paċi li jissalvagwardja l-interessi tal-Ukrajna u t-territorju tagħha u tenniet illi jitilqa' negozjati għas sħubija fl-Unjoni Ewropea illi se jibdew fil-25 ta' Ġunju.